Iddeċidejt mulej li ħajti rrid nagħti jien nofrilek lili nnifsi kif jien. Ħudni f'idejk u għamel bija dak li trid, kun int mulej is-sit ta' ħajti. Hawn jien mulej jien lesta lik ukoll kull ma trid. Hawn jien mulej b'imħabba kbira għalik. Hawn jien mulej u hekk m'għandani dak li trid. Hawn jien mulej iddeċidejt.